Nilqawkom għal podcast ieħor il-Biskuttin u naturalment miegħi George. Insellimlek. Hello. Nitlef l-irqat fuq għajn. Ġenwinament qed ngħidlek, mhux qed nipprova nibluffja, assolutament ma tantx nitkellem fuqha fil-pubbliku biex ma jaħsbux illi qiegħed nilagħba tal-ħelu, ma vera nitlef l-irqat fuqha. Għax parti mix-xogħol tagħna u dak illi politiku pereżempju jew xatt imlaħħaq li jaqlib għall-mara li ma kienx onest mal-mara tiegħu. Insiba diffiċli biex nemmen kif jista' jkun onest miegħi, ċittadin li qas jafni. Għamilna l-flus, ma rridux nagħmlu aktar tfal, sorry, tagħmlu l-iktar bear trade tal-biża fl-Ewropa. Jiena ngħid meta nixba jew meta niddejjaq bil-ħars ikraħ. Nitlaq, ma mhux nibda nagħmel xogħol differenti biex ikolli l-ħars sabiħ. Ara toqgħodu tiktbu dal-artikli bl-Ingliż, jarawhom il-barrani u tagħmlu lna l-ħsara. Imma sorry, dik mhix problema tiegħi, dik problema tiegħek li kont korrott pereżempju in the first place. Jiġri, don't shoot the messenger. Ħankun onest miegħek jiena mort skola l-għasri u trabbejt ir-raba tiġi naħobnejt li sannat kont bed and breakfast. La semmejna l-Mezzola tara kap tal-Partit Nazzjonalista. Naħseb li jriduha u naħseb li kitrida hi. She could have it, għax naħseb jriduha. Jekk taqra il-comments tal-Facebook, ġenwinament tibda taħseb li qiegħed fil-periklu. Il-mod kif jitkellmu n-nies. Iġalek tinkwita serjament u għaqqat qisu l-vokazzjoni tal-qassis so to speak, ġifieri li tinkwita għan-nies li qed ibatu għall-inġustizzi soċjali u qed jikser il-liġi u hekk fil-ġurnaliżmu speċi. Però ix-xewqa li għandna biex impejpu l-kannabis tgħid xi ħaġa oħra fuqna, għalfejn għandek bżonn tpejjeb il-kannabis. Dik mhux qegħdin nindirizzawha. Li nammira ħankun onest magħkom. Personalità. Il-Peppi.